L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Laudamus te. Adoramus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Filii
qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Tu solus Dominus, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei, Patris. Amen. Nitolbu. O Alla, ħna llum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa meta ibnek il-waħdini qabel ma ngħata għall-mewt. Ħalla lill-Knisja s-sagrifiċċju l-ġdid li jibqa' għal dejjem u l-ikla ta' mħabbtu. Għamel li minn misteru hekk kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltam fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Il-Mulej kellem lil Mosè u lil Aaron fl-art tal-Eġittu u qalilhom: dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikunilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael u jgħidilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu l-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol, hekk isuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu min-naċ jew mill-mos. Intom iżżommuh sal-14 ta' dax-xahar, meta l-ġemgħa kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u dlan. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jirroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien ta' djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandkom tiklu l-laħam mixwi, ħobż bl-ħmira u b'ħaxix mor. U tiklu hekk. Għaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom u tikluh bla għaġla. Din hi l-mogħdija tal-Mulej. Għax dak il-lejl jiena ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull min hu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu. Jien Jaħwe. Id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu, u jien x'ħin nara d-demm nibqa' għaddej, u ebda marda ma tiġi teqritkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira.
u intom tħarsuh bħala festa tal-Mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-Mulej. Ċimbirek huwa xirka mad-dem ta' Kristu. Flimkien il-kalċimbirek huwa xirka mad-dem ta' Kristu. Xinrot lil-Mulej għal-ġid kollu li għamel miegħi. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-Mulej insejjaħ. Flimkien il-kalċimbirek huwa xirka mad-dem ta' Kristu. Għażiża f'għajnejn il-Mulej, il-mewt tal-qaddejja tiegħu. Jien għaddejt jekk bin il-qaddejja tiegħek, int ħallejt li l-irbit tiegħi. Flimkien il-kalċimbirek huwa xirka mad-dem ta' Kristu. Lilek nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr u isem il-Mulej insejjaħ. Intem il-wedi tiegħi lill-Mulej quddiem il-poplu kollu tiegħu. Flimkien il-kalċimbirek huwa xirka mad-dem ta' Kristu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Korintin. Ħuti, jien irċevejt mingħand il-Mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-Mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal ħobs u wara li rat il-ħajr qasmu qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel qal: dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-Mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-Mulej.
natikom kmandament ġdid jgħid il-Mulej li tħobbu lil xulxin bħal ma ħabbejtkom jien. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Qabel il-festa tal-Eid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja lant il-missier u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel, ix-xitan kien ġew ebbel il-Ġuda tax-Xmun l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh u li hu kien ġie minant Alla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dalu rabtu ma' qaddu, imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxuttaħħom l-om bil-farda li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq xmumpi Ġesu ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru ti taħsilli saqajja, wieġbu Ġesu, jekk ma naħsillekx saqajk ma jkollokx taqsam miegħi. Min daf iħu lidkom saqajkom għax jintajtkom eżempju intom u kelma tal-Mulej.
Fit-talba tal-Knisja illum dik li aħna nsejħula talba kolletta għax tiġbor l-intenzjonijiet importanti tal-qudiesa li nkunu qegħdin niċċelebraw, aħna fakkarna lil xulxin għaliex inġbarna hawnhekk. U l-kliem ta' din it-talba jgħid li nġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa meta Ġesu li ben waħdini tal-missier qabel ma ngħata l-mewt ħalla lill-Knisja is-sagrifiċċju l-ġdid li jibqa' l dejjem u l-ikla ta' mħabbtu. Sagrifiċċju u ikla. U ma dawn iż-żewġ dimensjonijiet tal-quddiesa aħna nużaw kelma antika ħafna li għadhom jużaw fl-Orjent biex infakru li dak li nagħmlu huma il-misteri qaddisa lek quddiesa. Il-quddiesa ġej dan il-terminu din il-kelma ġejja mill-fatt li aħna niċċelebraw meta niltaqgħu ħaġa tassew qaddisa u għalhekk insejħula bil-Malti il-quddiesa. Imma hemm ħafna kliem ieħor li jispjega dak li qegħdin nagħmlu llejla u dak li nagħmlu bħala nsara biex infakru dak li għamel Ġesu magħna. Hemm il-kelma Ewkaristija li tfisser ringrazzjament. Hemm il-kelma Missa li ġejja mill-fatt li wara din il-quddiesa, wara din l-Ewkaristija, aħna mibgħutin biex ngħixu dak li nkunu ċċelebrajna. Sagrifiċċju u ikla. Is-sagrifiċċju huwa dak li rajna dwaru fl-ewwel qari meta il-Mulej ikkmanda li jinqatel ħaruf u li d-dem tiegħu jixxerret fuq il-poplu bħala offerta u bħala fidwa. Is-sagrifiċċju huwa ta' tpattija, is-sagrifiċċju hija talba li titlob il-ħniena tal-Mulej, is-sagrifiċċju huwa sinjal ta' fidwa. Imma dak li qegħdin niċċelebraw il-lejla li huwa l-erq ta' kull quddiesa li nqazzu huwa wkoll ikla ta' mħabba. L-ewwel hija ikla tal-imħabba tal-Mulej. Fil-Vanġelu li għaddu kemm ix-xandar mid-djaknu, il-kelma ta' Alla minn San Ġwan tfakkarna li il-Mulej li kien ħabbil tiegħu ħabbhom għall-aħħar. Ma setax iħobbhom iżjed milli ħabbhom, sħabbhom ukoll sal-aħħar konsegwenzi tal-għotja tiegħu li kien it-tixrid ta' demmu fuq is-salib. Ħabbhom għall-aħħar. Il-ġest li għamel il-Mulej tal-ħasil tar-riġlej li aħna se nirrepetu illum irid ifisser din l-għotja ta' mħabba. Irid juri li il-misteri li niċċelebraw ma jagħmlux sens jekk ma jistidnunix kontinwament biex naħslu
riġlejn xulxin. Kif għamiltilkom jien, hekk għamlu intom lil xulxin. U dan huwa kmand, mandatum. Huwa sinjal li aħna tassew segwaċi tiegħu, minn dan jarfukom. Jekk intom tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Mela dan is-sagrifiċċju ġdid u din l-ikla ta' mħabba mhumiex biss ritwal li jissodisfa is-sentimenti u l-istinti reliġjużi tagħna, imma hija ċelebrazzjoni ta' dak li jagħmel Ġesu u ta' dak li jibqa' jagħmel fil-Knisja tiegħu. Għamel din it-talba tal-Knisja llum, għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Ejjew nimitaw lil dak li ħabna u ħabna sal-aħħar. Ejjew nimitaw il dak li huwa l-ħajja li ġiet fid-dinja, li dak kollu li sar bih u li taħajtu għalina. U aħna nimitawh nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. L-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw, il-Quddisa li niċċelebraw hija tqarrbin. Tqarribna lejn Alla u bejnietna. Kelma sabiħa semitika li aħna nużaw għal dan is-sagrament, tqarrbin. Fil-Vant jużaw il-kelma orban ukoll, li inti tqarreb il-bniedem lejn Alla u l-bnedmin bejnietom. F'dinja fejn m'għadux iżjed moda li nitkellmu fuq id-dimensjoni traxxendentali dik li tħares lejn Alla. Il-kelma tqarrbin tistedinna biex ma ninsewx din id-dimensjoni tal-eżistenza tagħna. Li aħna l-ħarsa titkun ukoll il fuq lejn is-sema. Imma ma ninsewx ukoll id-dimensjoni orizzontali, dik li tqarribna lejn xulxin. F'dinja fejn sfortunatament l-inġustizzja tiġġenera l-mibeda u l-mibeda tiġġenera t-terrorizmu. Kemm għandna bżonn din id-dimensjoni tal-Ewkaristija li tqarribna lejn xulxin li hija komunjoni. Kelma oħra li aħna nużaw, komunjoni. U intom allura tirrealizzaw li l-ġest tal-ħasil tar-riġlejn għandu daw id-dimensjonijiet. Aħna qegħdin nimitaw lill-Mulej u l-Imgħallem tagħna li taħajtu għalina. Li neża il-mantar tad-divinità fil-misteru tal-inkarnazzjoni. U sar għaddej tal-bnedmin biex jerfaħħom lejn Alla, iqarribhom lejn il-ħallieq, jagħtihom il-milja tal-imħabba u tal-ħajja. Aħna nibdew daw il-jiem qaddisa u solenni
li wasluna għaċ-ċelebrazzjoni tal-Għid il-Kbir, ejjew nitolbu li bl-umiltà kollha nidħlu fl-iskola ta' Ġesu ta' Nażaret, skola ta' mħabba u ta' ħajja.
Ħuti eżis illum qegħdin nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni tal-Għid tal-Iben il-Waħdini ta' Alla li hu l-Għid tagħna u slim tas-sew għalina. Ejjew nresqu qudiemu l-bżonnijiet tal-Knisja u tal-bnedmin kollha. Għal-mexxejja tal-Knisja. Nitolbu għal-Papa l-Isqid, is-saċerdoti u d-djakni kollha biex jifhmu dejjem iżjed li l-awtorità tagħhom hija awtorità li taqdi u tħenn biex tressaq lill-bnedmin lejn il-Missier. Mulej, isma' t-talb tagħna. Isma'na nitolbuk Mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus. Nitolbu għal dawk li għandhom avdata f'idejhom it-tmexxija tal-ġnus biex jużaw is-seta tagħhom għall-iżvilupp tad-dinjità tal-bniedem bl-imħabba u l-ġustizzja. Mulej, isma' t-talb tagħna. Isma'na nitolbuk Mulej. Għal-vokazzjonijiet. Nitolbu lil sit il-ħsat ħalli jibgħat ħaddiema qaddisa fil-għalqa tiegħu u jagħtihom il-qawwa, il-kuraġġ u l-imħabba biex ikunu lesti jaħdmu jid fit miegħu għall-ġid tal-bnedmin kollha. Mulej, isma' t-talb tagħna. Għall-familji. Nitolbu għall-familji kollha biex fihom dejjem isaltnu l-imħabba u s-slim, l-istima, Nitolbuk Mulej. għal dawk li huma traduti minn ħbiebhom. Nitolbu għal dawk li qegħdin isofru inġustizzji minħabba tradiment ta' min huwa għażiż għalihom biex huma wkoll ikollhom il-ħila jaħfru u jpattu għad-deni għalina l-koll. Nitolbu għalina l-koll biex dan il-misteru tal-Għid li qegħdin niċċelebraw f'din is-sena tal-ħnina ikun sinjal qawwi fil-ħajja tagħna u jagħtina l-qawwa biex fuq U Alla missier ta' mħabba bla tarf. Intu rejtna kemm tħobbna bil-ħajja, il-mewt u l-qawmin mill-mewt ta' ibnek. Isma' dawn it-talbiet li aħna bħala wliedek qegħdin nagħmlulek u għatina dak kollu li hu taġid għalina bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej min idejk sagrifiċċju għat-tifkira l-glorja ta' ismek. Ħtiġijiet tagħna tal-Ġimgħa Mqaddsa kollha. Għatina Mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar il-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew u ta' dejjem waqqaf għalina għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel li offrilek lilu nnifsu bħala l-vittma għas-salvazzjoni tagħna. U ried li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta niklu l-ġisem tiegħu is-sagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa. U meta nixorbu demmu imxerret għalina, nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, mal-qtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbu bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika, għatija slim ħarisa għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar Mulej fil-qadejja tiegħek u f'daw kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u ma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom, jaqilgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu it-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek, Alla ta' dejjem.
ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu ingħata għalina, nġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża Dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-apostli u l-martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Grizogonu, Ġwanni u Pawlu, Gozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u tal-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk Mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofrulek fġieħ il-jum li fih Sidna Ġesu Kristu tal id-dixxipli tiegħu is-seta li jċċelebraw il-misteri tal-ġisem u d-demm tiegħu. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisha il-qaħħa biex isir għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata għas-salvazzjoni tagħna u ta' kulħadd jiġifieri f'dan il-jum ħalħoq li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnek lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk Mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan tifkira tal-Passjoni Mqaddsa tal-istess Ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tal-pluq glorjuż tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf, mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tlieba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham,
u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis bitma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar kol mulej fil-qaddija tiegħek li talqu qabilna bis-sinjan tal-fidi li ħadu fil-mamutija qegħdin jissieħu raqda tas-snim. Ħenna lihom mulej u għatililhom dawk koll jisħu fi Kristu il-għana id-dawn u s-slim. L-inna u kol midimbin għaddeja tijek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tijek, għatina sem fil-xirka tal-qaddisina apostli u martri tijek, Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u mal-qaddisin tijek kolla. Daħħanna fil-wirt maħħom, mux għal-merti tana, iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal-dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Yeah.
ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn. Cosma. Cosma.
Xtin fakkar illi immedjatament wara tispiċċa l-aħħar talba tal-Quddisa inħejju ruħna biex niffurmaw il-proċessjoni lejn l-artal tar-repożizzjoni, mbagħad wara ftit tal-ħin tat-talb u tas-skiet, mbagħad Monsignor Arċisqof se jkompli b'ċelebrazzjoni nedula tat-tneżżieħ tal-artali. Issa tħanna fil-qalba biex ngħidu hekk nibdew ukoll il-mewt tal-Mulej u b'sinjal ta' diqa il-Knisja tneħħi it-trieħi tal-artal, b'sinjal ta' telfa tal-Mulej. Mbagħad wara kollox meta jidħol fis-skiet Monsignor Arċisqof, mbagħad ikomplu l-visti tagħna, ħaġa sabiħa illi nagħmlu l-ħin madwar Ġesu, il-visti organizzati nittamaw li jżommu l-ordni, il-visti jaqbgħu sejrin il-lejla sal-ofs il-lejl, għada mbagħad infakru t-tifkira tal-mewt tal-Mulej, hemm l-obbligu tas-sawm u ma jistax jittikel laħam għal dawk li huma obbligati. Filgħodu min jixtieq jingħaqad magħna il-membri tal-kapitlu nagħmlu t-talb quddiem Ġesu fl-Ewkaristija fl-artar tar-repożizzjoni fit-8:09 ta' filgħodu. Jistgħu jkomplu mbagħad il-visti privatament u wara l-ofsinhar fit-3:09 nagħtu bidu mmexxija minn Monsignor Arċisqof għaċ-ċelebrazzjoni solenni tal-mewt tal-Mulej. Nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox li kif fid-dinja nissaħħu bl-ikel ta' ibnek hekk ukoll ikun jistoqilna nissieħbu miegħu fl-ikla ta' dejjem bi Kristu Sidna.